Il-poplu għandu dritt ikun jaf il-verità. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija l-għada lil Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament iċċaħad kull akkuża u naqas milli jirrispondi għat tweġibiet dwar pagamenti mill-Azerbajġan. Iżda minkejja ċaħdit tiegħu il-blogger Manuel Delija kompla jippubblika aktar dettalji illi fost oħrajn juru kif il-managers finanzjarji ta' Keach Kembri fit-22 ta' Jannar 2015 rċevew struzzjoni għal pagament ta' aktar minn 174,000 euro. Skont dawn ir-rapporti dan l-ammont ġie depożitat f'kont bankarju f'isem Keach Kembri u ddikjarati bħala fondi ġodda, iżda m'hemm l-ebda dokumentazzjoni li turi minn fejn ġejjin dawn il-fondi. L-għada, it-23 ta' Jannar, għadda ammont ta' 205,000 euro ukoll f'kont bankarju ta' Keach Kembri u wkoll mingħajr verifika. Dawn il-pagamenti bdew isiru biss 35 ġurnata wara li Keach Kembri irritorna minn Baku fuq żjara flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Kert Farrugia, iżda mingħajr ma kienu akkumpanjati minn uffiċjali tal-Gvern, ambaxxati jew inkella ġurnalisti. Lejliet li l-blogger Manuel Delija ta' dettalji dwar dawn il-pagamenti u ddikjara wkoll li ra dokumenti uffiċjali, il-Prim Ministru fil-Parlament ċaħad kategorikament u qal li din istorja fabbrikata. Issa li ħarġu dawn id-dettalji, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija mill-ġdid stieden lill-Prim Ministru biex jieħu azzjoni immedjata. Sa dan it-tant fi stqarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista ntqal illi fid-dawl ta' dawn l-allegazzjonijiet in-nies qegħdin jistennew li jsiru jafu il-verità. Il-Partit Nazzjonalista jistaqsi jekk Joseph Muscat u Keach Kembri u mhix se jbiddlu l-verżjoni tagħhom issa li ħarġu aktar dettalji fuq dawn l-allegazzjonijiet ta' fondi jew jekk hux se jibqgħu jgħidu li dawn l-istejjer irrappurtati fil-midja huma invenzjonijiet.